معنا في الاستوديو البرلمنتاري الناتشناليستا جيفري بولوتشينو أرلاندو. Intelligent reporter. Grazie lì, l'aktar istadina, Xavier. Il-lumu se nitkellmu fuq l-affarijiet li nisimgħu xhur sħaħ, se nitkellmu fuq kumment li għaddejt, infatti, f'gazzetta lokali, The Times, fejn tiktibt hekk. Nissuġġirixxi li daw jiġu trattati bl-istess mod li aħna nittrattaw kwalunkwe viżitatur ieħor li m'għandux dokumentazzjoni kif suppost. Qed jipprova jidħol fil-gżejjer tagħna legalment. Ibatuhom lura. Inti tibda fil-25 ta' frar The Times fuq in-nies li jaslu fid-dajjes jew mil-Libja jew mit-Tuniżija jew ma nafx minn fejn. Dawn huma kliem ibsin ġej minn parlamentari li tradizzjonalment huwa bniedem magħruf bħala pjuttost liberali, pjuttost bniedem li ma xaqlibx lejn l-affarijiet tradizzjonali, l-ħsieb tradizzjonali. Għalfej wasal biex tikteb dawn il-kliem? Għandek raġun tajtek Xavier jekk tuħu dak il-kliem out of context, ma with all due respect. U għed irid jaqra l-bqija tal-artiklu li inti qed tagħmel referenza lih li fih. Kif taf inti, fil-fatt jiena eżiġejt li kemm jista' jkun inkomplu nagħmlu dak li nistgħu biex ninkoraġġixxu lil sħabna fl-Unjoni Ewropea u mhux biss hekk anke lin-neighbors tagħna il-Libja biex jibdew jieħdu r-responsabilta minn naħa tagħhom għal din il-problema, dan il-fenomenu li issa iva qed naħseb jiena qed jorqod il-pajjiżna b'tal mod u maniera li min qed jiġri lejn pajjiżna u dan huwa punt naħseb jiena kruċjali u punt li anke għamiltu fl-artiklu. Ma nistgħux nibqgħu nittrattawh b'mod dinjetus. Naħseb taqbel miegħi Xavier. Il-mod li qed jiġu trattati n-nies li diġà hawn dawn l-immigranti illegali li diġà hawn f'pajjiżna huwa xejn dinjetus. Jiena meta kont membru attiv fil-delegazzjoni parlamentari ta' Malta l-Assemblea Parlamentari tal-Kunsil tal-Europa, anka fej għamilt żmien bħala Head of Delegation ta' dik l-istess delegazzjoni, kienu kolli laqat regolari mal-rappresentant tal-Kunsil tal-Europa, mal-Human Rights Commissioner tal-Kunsil tal-Europa, u dan b'mod regolari kien ċanfar lil pajjiżna għall-istat miskin li kienu qegħdin jinżammu fih dawn l-immigranti. Jekk wieħed jitkellem għadana mux għanajdu għek situazzjoni għet jaffaċċa l-immigrant f'pajizna biss. Jidir li ftit jemilu il-BBC ġab news item li fih kien għet jiffoka u koll fuq situazzjoni għet jinsabu fija l-immigranti illegali li jispiċċaw fl-Italja, dan l-literalment għedin jiexu f'cardboard boxes. Jina ma naħsibx Xavier. Mux għed b'għan waqfek ma naħsibx Xavier. Ma naħsibx Xavier li hija ħaġa anka ġusta lejn dawn in-nies li qed jiġu fosna dan ħafna minnhom qegħdin jiġu fosna qed jimmaġinaw li ħajsibu xi ġara. Nistgħu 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 tista' tirrispondi fosa aħjar aħjar għax hemm xi affarijiet oħra li qajjem dwar dan is-suġġett. L-issue tal-kumment tiegħek jikkonfliġġi jew inkella huwa daqsxejn divergenti minn dak li esprimi l-gvern li inti parti minnu. Il-gvern joqgħod lura milli juża dal-kliem qiebes. Imma ċertament jirrispekkja dak li jaħsbu n-nies. Jekk ngħidlek li qed tkun opportunist meta titkellem hekk, x'tirrispondi? Qed nagħmel mistoqsijiet hawnhekk. Bilqal kollha u għandek dritt li tistaqsihom u nieħu pjaċir nirrispondihom Xavier din hija. Fil-qosor jekk tista'. Din hija kritika li għalhom ma tagħmel sens għax bl-istess argument. Ħadd ma jitkellem fuq il-problema għax kull min jitkellem fuq allura qed ikun populist ħanajdu hekk, għandu kelma differenti. Jena ħoss li it's about time li raqilni nitkellem fuqha, by the way, din il-problema, tkellimt ħafna drabi permezz ta' diskorsi li fil-parlament. Tkellimt ukoll anke permezz ta' kitbiet li għamilt anke jidher li fil-gazzetta tiegħek fuq din il-problema. Fodri mhux l-ewwel darba li qed nitkellem fuq il-problema u jena insostni li minnaħa tal-gvern u minnaħa anke pereżempju tal-MPs tagħna miżżewġna ħadd tal-ispettru politiku. Għamilna ħilitna, no, għamilna ħilitna fodri minnaħa tagħna ma jonqos xejn nagħmlu biex nuru lin-neighbors tagħna l-Libja u biex nuru l-sħab tagħna l-Unjoni Ewropea li aħna ma jistax ikun nibqgħu nifilħu għal dal-pis li qed jintafu fuq spallejna. Imissa, sorry, Xavier, fil-parametri li konna qegħdin nimxu fihom, għamilna ħilitna. Naħseb jiena issa it's about time
li nibdaw nieħdu rajna fidejna. Ma jistaxikun aħna nibqaw naċċettaw. Fuq dal-punt partikolari, infatti jirrispondik Ranier Fsadni fl-istess gazzetta fejn ktieb. Ranier Fsadni huwa persuna li huwa viċin il-Partit Nazzjonista, huwa bridem li ma jispekjaw kollegi il-Partit Nazzjonista, ma viċin ħafna. U jirrispondi għall-artiklu tiegħek u jgħid skontu l-Unjoni Ewropea l-inqas ħaġa li tista' tagħmel hi li tissospendi jew tkeċċina mis-subija ta' Malta jekk nadattaw din il-politika qed jirrispondi għal dak li qed tissuġġerixxi. Ir-riżultat ovvjament huwa wieħed għal ħares nissospendu s-subija tagħna fl-Unjoni Ewropea. Inti qed tgħid għandna bżonn nieħdu huwa żbaljat Ranier u jkompli biex nippruvaw. Għax allura bl-istess argumentazzjoni ta' Ranier jiena qed nissuġġerixxi sejbja mhux xi ħaġa ta' barra minn id-dinja, immediate repatriation huwa dak li anka ħan naqra għalek x-komplijiet u rispondi. Le, mux għedu program waqfek biex għax dan u program qasir. Isejjaħ. Ikompli u jgħid, isejjaħ il-proposti tiegħu bħala strateġija li ma timxix mar-regoli internazzjonali u l-komunità internazzjonali. Hekk se trattani bħalma tagħmel mat-Tajlandja li titfa' l-immigranti lura fl-ilma. Kif tirrispondi għal klimiebes da wkoll, klimiebes bħal forsi klimiebes tiegħek? Għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, jiena mhux ħa noqgħod ngħidu hekk inċanfar ir-Ranier għandu dritt għall-opinjoni tiegħu. Ikolli ngħid imma li ma naqbilx miegħu dan li qed issuġġerixxi jien li vuol diri huwa immediate repatriation huwa l-politika li timxi biha l-Istati Uniti tal-Amerika fir-rigward ta' sitwazzjoni prattikament identika għal dan li qed naffaċċjaw. Jekk ma jkollhomx passaporti. Dawn huma nies fil-każ tal-Amerikani li kunu qegħdin ġejjin mill-Ħajti u mill-Kuba fil-każ tal-Amerikani jirrapatrijawhom direttament lejn dawk il-pajjiżi. Jekk ma jkollhomx differenza, permettili sejfa ħana ma jkollu importanti. Importanti ħafna. Qed ibgħu nagħmel punt. Ħana mill referenza għal dak li mhux qed tipprova fuq li qalek jekk ma jkollok importanti sejfa. Ħana mill dan il-punt. U mbagħad saqsini domanda żewġ minuti. Ma jimpurtax. Li qed jgħid Ranier, tajjeb, ma jreġix f'dan il-każ. L-Amerikani nerġnajlek jirripatrijawhom direttament mill-punt tal-partenza tagħhom. Jekk dawn il-Kubani pereżempju jkunu qegħdin itterrorizzati u persekutati fil-Kuba, l-Amerikani qegħdin jirripatrijawhom direttament fil-Kuba. Aħna dawn in-nies li qed jiġu f'pajjiżna mhumiex qed jiġu direttament mill-pajjiżi tagħhom. Jekk inti pereżempju tieħu l-isbark li sar ftit jimilu, dan ġew mis-Somalja. Jiena l-aħħar iċċekkjajt bej is-Somalja u bej Malta hemm tliet pajjiżi, hemm l-Etjopja, hemm is-Sudan u hemm il-Libja. Vodi l-argument li dawn in-nies qegħdin jaħarbu direttament minn stat ta' terrur jew ta' persekuzzjoni ma japplikax u allura il-konvenzjonijiet li qed jagħmel referenza, permettili Sejvier, referenza għalihom Ranier li huma Dublin Convention f'dan il-każ ma japplikax. Qed ipprovu niċċara daqsxejn il-punt. Dublin Convention f'dan il-każ ma japplikax. Ma qed ipprovu niċċara dal-punt, is-soltu ma jkollix il-problema ma' minn intervista. Ma hu paċenzja. Jiġifieri inti qed tgħid. Inti qed tgħid. Inti qed suġġett sensittiv ħafna. Iwa, ma fimni. Jgħid li daw jiġu għandna. M'għandux passaport, ovvjament jiġu mill-Libja u nibatuhom lura l-Libja. U ntaħseb li l-Libja se taċċettom? Il-fine tuning tal-proposta tiegħi wieħed irid ovvjament jidħol fiha. Jiena mhux qed nidħol fid-dettall, jiena qed nagħmel suġġeriment tant huwa fattibbli li jiġi esegwit anke minn pajjiż li żgur li ħadd ma jista' jċanfru bħala li huwa xi pajjiż li mhuwiex demokratiku jew li jagħmel xi ksur regolari tal-drittijiet umani. Qed nitkellem fuq l-Istati Uniti tal-Amerika. Dan qed tista' tiċċekkja sejbja. Dan ikun hemm immediate repatriation bid-differenza li mhux fil-pajjiż minn fuq transit country kif ħanamlu aħna, fil-pajjiż minn fejn ikunu telqu fuq li dana ħana jgħidu hekk. Teoretikament jista' jkun hemm iktar periklu għal dawn in-nies li jiġu repatriati mill-Amerikani għax ikunu qegħdin jintbagħtu direttament fil-pajjiż minn fejn ikunu ħarbu. Milli situazzjoni li jkunaw f'Malta, x'aħna nkunu qegħdin nibatuhom lura li transit country. U ta' minn wieħed jgħid Sejfier, dan huwa dinja katina ta' kriminalità. Dan għan nies qegħdin jaħdmu tliet snin fl-istat Libjan jaqlaw il-flus biex iħallsu għal il-vjaġġ tagħhom across the Mediterranean. L-aħħar 15-il sekonda, u nagħmel lek din mistoqsija. Dan il-punt kemm taħseb li huwa importanti bħala issue fil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? Jiena Sejvier, jiena m'iniex qed nara dal-ixu bħala ixu ħa ngħidu hekk partiġjan. Jiena qed nara li dan huwa ixu importanti mhux jien biss anke l-Prim-Ministru se jaħlu wieħed mill-ikbar issues, wieħed mill-iktar issues importanti li qed jaffaċċja pajjiżna. Allura naħseb jiena it's about time li iva nibdew nfittxu soluzzjonijiet fattibbli u mhux niddiskutu biss issa. Ġifier Pulixiru Rondo, ngħidu sektar ġiet. Ringrazzjalilek.